Fost id-deputati tal-Oppożizzjoni qed tirrenja konfużjoni kbira dwar l-aħħar żviluppi fil-proċess dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid. Dan kif issa l-kap Alex Borg ħareġ favur mekkaniżmu anti-deadlock u mar kontra l-kellim responsabbli mill-ġustizzja, Joe Giglio, u anke l-pożizzjoni tal-istess Partit Nazzjonalista lura fl-2020. Fil-fatt ftit tal-jiem ilu biss Giglio sostna hekk dwar il-mekkaniżmu tal-anti-deadlock. U l-interess vera li nistgħu naslu. Anki mingħajr anti-deadlock mechanism. X'issa titlek ma naqblux. Tagħmel ir-regola li mmorru biex titvotaw kif tridkom. Madankollu ftit tal-jiem wara l-kap nazzjonalista ddikjara l-opposta li qal il-kelliem tiegħu stess. In-nomina tal-Prim Imħallef tkun suġġett ta' leġiżlazzjoni ġdida li tikkunsidra xi forma ta' anti-deadlock mechanism li għad irid jiġi maqbul bejn iż-żewġ naħat. Propju dwar dan staqsejna lid-deputati nazzjonalisti barra l-Parlament fejn diskumdità deret mill-aktar ċara. Id-deputat u ex-kap Adrian Delija ipprova jbenġilha billi qalilna li d-dikjarazzjonijiet ta' Giglio u Borg ma jikkuntrastawx lil xulxin u saħansitra qal li mhux vera qalu hekk. Joe Giglio qed jgħid li m'għandux ikun hemm anti-deadlock mechanism. Alex Borg qabel mal-gvern qal li għandu jkun. Min taħseb li għandu raġun? Jiena naħseb it-tnejn għandhom raġun għax għandu ikun hemm il-qbil li l-ħatra tal-Prim Imħallef tiġi riżolta. Kif jista' jkun għandhom it-tnejn raġun għax wieħed qed jgħid kontra u l-ieħor jgħid favur? Mhux qed jgħidu kontra xulxin. Jien xorta ma nistax tifhem kif qed li t-tnejn għandhom raġun. Joe Giglio qal kontra l-anti-mechanism. Iment importanti li kollna l-ġudikatura. Ejja, Joe Giglio Fisserħa. U Alex Borg qal favur għal ħajkun qed jidaħlu fil-manifest elettorali. Ma qalux hekk. Minnaħa l-oħra d-deputat nazzjonalista Mario De Marco qal li ma jafx għal Joe Giglio. Min għandu raġun minnhom? Mela, għal Dottor Giglio ma nafx, ovvjament. Sa dan it-tant id-deputat nazzjonalista Charles Azzopardi baqa' bla kliem meta kien ikkonfrontat b'din il-mistoqsija, tant li spiċċa qalaq il-bib f'wiċċ il-ġurnalist u lebbet il-ġewwa fil-Parlament. Jiena nibqa' inżomm mal-istqarrija li spjega diġà il-kap. Kontra Joe Giglio. Kontra Joe Giglio anti? Jiena min kontrat. Jiena. Għax Joe Giglio ma kienx favuri għal anti-deadlock mechanism. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali spjegawna li s-sitwazzjoni bejn it-tmexxija u d-deputati fil-grupp parlamentari ta' Alex Borg hi waħda ta' skumdità. Dan hekk kif l-aħħar jiem il-kap kompla juri l-inkonsistenza li bija qed imexxi, b'riżultat li issa d-deputati taħtu qed jispiċċaw ikollhom iħabbtu wiċċhom u jwieġbu għan-nuqqasijiet tal-kap nazzjonalista. Kull darba li jkollu mikrofonu qudiemu dejjem imsarna f'saqajna, x'se jgħid għax nafu li eventwalment se nispiċċaw ikollna nwieġbu aħna għalih biex nippruvaw nikkorreġu dak li jkun qal. Is-sitwazzjoni mhijiex waħda ideali, temm jgħid is-sors lil One News.